L-istorja militari ta' Malta mhijiex biss l-assedju l-kbir jew inkella l-irwol tagħna fil-Tieni Gwerra Dinjija, iżda hemm ħafna aktar epoki u fatturi li normalment ma nitkellmux fuqhom. Fit-tieni nofs tas-seklu 19, il-Mediterran kien għaddej minn perjodu ta' instabilità, hekk kif il-bilanċ tal-poter kien qiegħed jinbidel. Ħabba f'hekk l-Imperu Ingliż beda jinvesti aktar fid-diviża ta' Malta. Il-Forti dell-Imara hija waħda minn 9 fortizzi li nbnew f'dan il-perjodu Vittorjan sabiex isaħħu d-difiża tal-pajjiż. F'dawn l-aħħar snin Heritage Malta wettqet numru ta' xogħlijiet ta' restawr sabiex terġa' tieħu lura s-sit fl-istat oriġinali tiegħu fi żmien l-Ingliżi, bħala fortizza tal-militar Vittorjana. L-ewwel ħaġa li se tara meta ħażżurna huwa il-bib prinċipali. Dan il-bib prinċipali għadu kemm jiġi restawrat is-sena l-oħra u permezz ta' riċerka xjentifika aħna skoprejna l-kulur oriġinali ta' dan il-bib li huwa aħdar. Apparti minn hekk se jkollkom ċans taraw l-akbar artifatt li l-fortizza għandha, li huwa il-kanun. Għandna 4 tipi ta' dan il-kanun li jissejjaħ it-38 ton Rifle Muzzle Loading Gun u dawn għadhom kien jiġu restawrati wkoll, neħħejnilhom is-sadid u kif ukoll sbaħnihom bil-kuluri oriġinali tagħhom. Dan il-kanun qatt ma ntuża fi żmien ta' gwerra, dejjem intuża għal prattika biss għaliex f'temp ta' żmien qasir l-artillerija tant kemm avvanzat li dan il-kanun tilef fl-użu tiegħu. Kif se tkunu qed taraw magħna ma' żminijiet fis-seklu 20 l-artillerija avvanzat brata vera rapida u bekk il-kanuni bdew jinbidlu ta' spiss. Dan il-kanun, it-38 ton Rifle Muzzle Loading, huwa uniku ħafna għalina, huwa speċjali kemm għall Forti dell-Imara kif ukoll għal Malta. Ir-raġuni hija li dan huwa l-unika kanun li aħna nafu bih li għadu jeżisti eżatt kif kien magħmul fl-1880. Xiġifieri dan, bażikament madwar id-dinja fl-Imperu Ingliż kienu ħafna kanuni ta' dan it-tip, iżda ħafna drabi kienu jiġu irranġati għal mudell ieħor. L-istess kif għandek mudell ta' mobile u dan dejjem qed jinbidel għal mudell ġdid, l-istess għandek kanun. Kanun dejjem qed jiġi immodifikat biex ikun aktar riċenti u aktar b'saħħtu. Dan il-kanun tawwek però peress li tilef l-użu tiegħu qatt ma ġie irranġat u bekk għadna nsibuh f'postu kif tefawh eżatt l-Ingliżi fl-1880 u għadu hemmhekk għalina bħala artefatt tal-wirt militari. Dan il-kanun kien jirrikjedi 16 soldat kif ukoll wieħed li kien ikun uffiċjal. Dawn is-soldati kienu jinqasmu bejn il-kmamar tawwek ta' warajja fejn kienu jaħżnu il-porvli u kif ukoll il-balal, kif ukoll is-soldati li kienu qegħdin ħdej il-kanun lesti biex jikkargaw. Ovvjament, dan ix-xogħol kien jirrikjedi ħafna effort u teamwork sabiex ikunu jistgħu jisparaw dan il-kanun. Kull tir kien jieħu 4 minuti. Jekk tixtiequ titgħallmu aktar fuq l-istorja militari ta' din il-fortizza kif ukoll kif l-avvanz tat-teknoloġija fl-artillerija affettwa l-bini u l-kostruzzjoni tal-fortizzi fil-perjodu Vittorjan, inħeġġukom tingħaqdu magħna fl-14 u 15 ta' Marzu.